immorru ma' Joseph lejn l-uffiċċju l-ġdid tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kull fejn immorru jwaqfuh in-nies. Min jifraħlu, min jawguralu, min jitih xi parir. Din hija l-merħba li ngħata Joseph nhar il-Ħadd fl-ewwel rally tiegħu bħala mexxej Laburista. Taf kemm nieħu pjaċir meta tajtu li Joseph u hekk ibqa' għajtu li ta'. Il-Partit Laburista huwa maqut, ejja ħaniġru wara kull wieħed u waħda minn sħabna, merħba lil kulħadd lura, min mhux ħajjiġi ħammorru aħna għalih, aħna familja waħda, familja Laburista, familja Maltija, familja Awċija. Aħna il-ġenerazzjoni rebbieħa. Grazzi. Fost in-nies li ltaqa' magħhom Joseph din il-ġimgħa kien hemm il-Prim Ministru Gonzi. Aħna tnej nieħdu pjaċir bħala kapijiet ta' dawn iż-żewġ partiti kbar f'pajjiżna illi insibu l-ispazju fejn nistgħu naħdmu flimkien. X'qalu bejniethom Joseph Muscat u Lawrence Gonzi? Bilna illi ħajkun hemm ħafna issues fejn mhux ħanaqblu, ħajkun hemm issues oħra fejn ħajkun hemm agreement fl-interess nazzjonali, imma li l-konfront jkun konfront ta' idejat mhux konfront wieħed kontra l-ieħor, imma konfront idea kontra oħra. Kellimtu fuq issues m'għandux qasma mal-politika jgħidilna naqra fuq xi x'kellem. U fuq elf ħaġa. Fuq il-futbol, fuq il-lagħba tal-lejla pereżempju. Tkellimna fuq il-futbol naħseb, tkellimna fuq il-festi, tkellimna fuq ħafna affarijiet. Ikolli ngħid ma qalilniex kollox. Din il-ġimgħa kulħadd irid ikellem jew jintervista lil mexxej il-ġdid Laburista. Kulħadd irid ikellmek. Sissa. Mbagħad naraw iktar tard. Hawnhekk il-PBS. Joseph sejjer għal programm dis-set. Ritratti tal-okkażjoni, kollox lest. Tala, ok, stand by, mela ħbib tiegħek. Tibda l-intervista. Fl-aħħar tal-programm nitkellmu ma' Renu Buġejja. Ħadd preċiż. Kienet preċevoli, diskussjoni, l-interventi kienu osra, risposti osra, però naħseb li iktar ma jgħaddi żmien iktar kun interessanti għax id-deċiżjoni ikunu ttieħdu għal tkun tista' tiddiskuti il-mertu dak id-deċiżjoni li jkunu ttieħdu. Sallum għandu l-idejat, imma ovvjament iridu naraw issa li mill-kliem ngħaddu għall-fatti u hemmhekk hija d-diffikultà. The devil is always in the details. Joseph ukoll kien ġurnalist. X'kien isaqsi Joseph il-ġurnalist lil Joseph il-mexxej? Ħammur ngħid lilek. Lura ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Aħna u telejn, Joseph ilaqqana ma' Yvonne. Din Yvonne toħdel naħsib tnadda fil-post. Ilha tieħu il-kwartieri Laburisti minn żmien il-Maċina. Kemm ilek Yvonne? Għala 28. 28 years bejn il-Maċina. Istituzzjoni boni. Illum ma sabx kien għal-ġim Joseph. Allura nitilgħu bil-mixi. 3 sulari sħaħ. Biex nitilgħu bil-mixi. U mela, niċċal u naqra. Bonġ Andrea. Ser nidħlu fl-uffiċċju tal-mexxej Laburista. Kif qed iħossu Joseph dan l-uffiċċju? Il-verità nħossni naqra mistrampadni. Joseph jgħidilna li bħalissa il-ġurnata tiegħu qed tkun mimlija laqat. Laqat. Qed nipprova niltaqa' ma' kemm jista' jkun nies possibbli. L-ewwel ġimgħa mexxej Laburista. Kif qed iħossu Joseph Muscat? Qed nikdeb jekk ngħidlek ma ħossniex eċċitat, imma aktar minn eċċitat inħossni privileġġjat u b'responsabilità kbira. Joseph jgħidilna li qed idum hawnhekk ġmielu. Sa tard il-lejla laqgħa kull nofsija ma' persuni differenti mingħajr waqfin ta' xejn. Inħallu lil mexxej Laburista għal xogħol. Il-11 ta' bil-lejl. Joseph jasal lura d-dar. Burmarrat.
Rajt wasalti u. Wasalna. Ma domniġ daqs kien ħsibt. L-11 ta' billej kważi. Kważi 11, le. Sibta ħadiġijar il-ġurnata l-lum. Kif kienet? Impenjattiva u sabiħa. Naħseb ksibna riżultati verament sbiħa l-Partit Laburista l-lum. Sodisfatt immens. Issa xoqsok tagħmel. Issa wastu tfal dal-waqt iqumu naħseb għal-ħabta ta' 11 u kwart, 11 u nofs iqumu ftit għal-botil. Niklu, naħseb forsi naraw l-ħabarijiet, forsi. Nara kan spiċċaw l-Svizzera u nsejt minn kellhom ilabu l-lejla x'għadni ma rajtx logħba waħda din il-ġimgħa u nordu. Mela, intu kell lejlet tajjeb. Lejlet tajjeb fil-Konkord. Sunday morning.